Kien hemm ħafna momenti żgħar li jaqdu din l-esperjenza. Naħseb huma il-relazzjoni li bnejt ma' nies differenti li vera għaqdet din il-karriera tiegħi. Il-minuta tibda issa. Sara Grech, koordinatriċi tal-programm għal Teatru Salesjan. Sara, kif iddeċidejt li inti ħajtek se tkun qed iddur madwar l-arti u l-kultura? Meta kont żgħira bdejt drama school u hemmhekk ħassejtni qed noħroġ iktar minn qoxorti. Bdejt naħdem fit-teatru naqra iktar tard, bdejt fil-kostumi, u mbagħad ħdimt fuq stage management, tħallt naqra fuq kollox u naħseb hemmhekk u mbagħad ftaħt iktar għajnejja fuq id-dinja tat-teatru. U bħalissa fuq xi qed taħdem l-iktar, Sara? Apparti x-xogħol tiegħi li naħdem freelance qiegħda nikteb u niddiriġi shows differenti, naħdem ukoll bħala program coordinator ma' Teatru Salesjan fejn għandna sensiela ta' affarijiet differenti li ġejjin, għandna Terrace Tunes li ġejjin das-sajf kull ġimgħa, fejn ħajkun artisti differenti qed idoqqu fit-Terrace tagħna, qed naħdmu wkoll fuq ir-rock series li ġejjin f'Ottubru u f'Novembru. U ħafna affarijiet in between li dejjem naraw kif nimlew il-programm biex nolqtu nies differenti.